it-23 ta' Lulju, festa ta' Santa Briġida, reliġjuża u patruna tal-Ewropa. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 5, versi minn 13 sa 16. Intom il-melħ tal-art, imma jekk il-melħ jaqta biex jerġa' jieħu t-toma. Ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed li biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jixxelu l-mużbieħ u jqeduh taħt il-mod, iżda fuq l-imnara u hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi id-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ġesu kien juża immaġini ordinarji bħal melħ u d-dawl biex iwassal veritajiet straordinarji. Bħalma l-melħ jippurifika, jippreserva u jippenetra, hekk id-dixxiplu irid ikun bħal melħ fid-dinja ta' soċjetà umana biex jippurifika, jippreserva u jippenetra din is-soċjetà għas-saltna ta' Alla u għas-sewwa u l-paċi ta' Alla. Ġesu juża wkoll l-immaġini tad-dawl u tal-mużbieħ biex ikompli jenfasizza dan. Juża l-immaġni tal-mużbieħ biex jiddeskrivi kif id-dixxipli għandhom jgħixu fid-dawl tal-verità u l-imħabba. Infatti, il-missjoni tagħna hi li nġorru id-dawl ta' Kristu fina biex hekk l-oħrajn ikunu jistgħu jaraw il-verità tal-Vanġelu u jkun jistgħu jiġu meħlusa mill-lama tad-dnub u tal-qerq. Ġesu jirrimarka li xejn ma jista' jibqa' moħbi jew fis-sigriet. Aħna nistgħu nippruvaw naħbu affarijiet minn xulxin, minn nfusna u minn Alla. Imma madankollu kollox hu magħruf għal Alla li jara kollox. Hemm libertà u ferħ kbir għal dawk li jgħixu fid-dawl ta' Alla u li jfittxu l-verità tiegħu. Inti taf xi jfisser il-ferħ u l-libertà li tgħix fid-dawl ta' Alla? Mulej, int mexxini bid-dawl tal-verità tiegħek lis-salvani. Imla lil qalbi u lil moħħi bid-dawl u l-verità tiegħek u eħlisni mill-lama tad-dnub u tal-qerb, ħalli nkun nista' nara it-triqat tiegħek u nifhem ir-rida tiegħek għal ħajti. Għamel li niddi id-dawl tal-verità tiegħek quddiem l-oħrajn bil-mod kif jiena nitkellem u bil-mod kif jiena naġixxi. Amen.